Fl-okkażjoni tal-10 anniversarju mit-twaqqif tal-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Avvanzata Ogħla, il-President ta' Malta George Vella u l-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima saru l-uffiċini tal-Kummissjoni fil-Ħamrun. Il-missjoni ta' din l-awtorità hija li trawwem l-iżvilupp u l-kisba tal-eċċellenza fl-edukazzjoni. Waqt iżjara, il-President ta' Malta George Vella qal li huwa importanti li l-pajjiż jinvesti fir-riżors uman u li l-edukazzjoni ta' kwalità hija l-aqwa għodda biex niżviluppaw l-aħjar pratiċi li jrawmu komunità kompetenti. Il-Ministru Clifton Grima irrikonoxxa x-xogħol li sar u qal li l-edukazzjoni tiżgura li s-settur tan-negozju ta' Malta jattira professjonisti ta' kwalità. Qed tiġi ċċelebrat anniversarju importanti ħafna ta' awtorità li tagħmel xogħol kbir f'dak li huwa l-qasam edukattiv ġew pajjiżna. Għandek numru ta' sferi li topera fihom din l-awtorità ewlieni fosthom huwa rikonoxximent ta' dawk li huma kwalifiċi ta' nies illi jagħtu s-servizz tagħhom ġewwa pajjiżna. Il-President Vella u l-Ministru Grima kienu milquha mill-Kap Eżekuttiv Rose Ann Kuxkieri u ċ-Chairman l-imħallef Emeritus Dr. Noel Kuxkieri. Huma tennew li bħala ċelebrazzjoni ta' dan l-anniversarju l-awtorità mhux biss qed ħares lejn dak li sar fil-passat, imma wkoll il-qudiem lejn il-futur tas-soċjetà. Rose Ann Kuxkieri komplet tispjega li matul din is-sena l-awtorità se tibda kalendarju ta' attivitajiet biex tfakkar il-ħidma tul dan id-deċenju. Għalina hija sena importanti ħafna, għandna ħafna attivitajiet preparati, però l-importanti għalina hu li dejjem nersqu lejn edukazzjoni ta' kwalità aktar, edukazzjoni ta' avvanzata ogħla ta' aktar kwalità.